U niftakar kellna dal-każ il-chairman kien Tonio Portuguese, kulħadd jafu on television, li representing l-employees kien Louis Grek tal-Air Malta u jiena kont qed nippreżenta u niftakar daħal messaġġieru għallu xi ħaġa lil Tonio Portuguese għatlu ġara xi ħaġa għallax hemm xi trabil kienu tiġabdew ikisru l-kurja. Għatlu hawnhekk għandna din każilu minn ġej l-qorti. U mbagħad daw daħlu l-belt u ftit xi kwarta wara jinfetħu dawk il-bibien tal-da jiġi l-marixxal kulħadd barra. U kulħadd jaqbad il-karti u jiġru mill-segreta tal-imħalfin. U jiena delli rajt għattara xaluk għazax cowards, kulħadd talaq jiġri mhux ħalqot insemmi nies prominenti ta' ġifieri. Pajtem waħdi fl-awla u l-daw il-ħsejjes dejjem jiżdiedu, tkissir taħġieġ ħajjat, jisu bħal tar-revoluzzjoni. Mbagħad wara ftit għadt minna għalfejn noqgħod nagħmilha ħiru, laqt il-karti bil-mod u nżilt b'dignità, insomma. U ma ħassejx ferfir, ma ħassejx ansjetà. Xejn, mbagħad niftakar. Għalfejn kienu qed ikissru ma x'kien l-ilment? Meta kien ma' Mifsud Bonnici, ma' Carmenu, Mifsud Bonnici ġew ta' dry docks. Eżattament dak iż-żmien meta kisru l-kurja. L-avveniment niftakru, fis-sens niftakru naf dwaru. Però għaskont naf li kienu marru l-qorti, ġifieri. Żgur, daħlu kisru l-qorti, żgur, għamlu ħafna ħsara. Ma tiftakarx kienu qed jipprotestaw għalfejn iddeċidew immorru jkissru hemmhekk biex għalfejn mhux Kastilja pereżempju. Kastilja kienu Labor kien impower u mhux ħajkissru l-Kastell tagħhom stess. Times kienu x'ismu eżattament, ngħidlek il-verità, politika ma tantx tittess. Probabbilment nsibuha jekk wieħed jara x'kien. Ir-raġuni għalfejn, prova nfittex ir-raġuni għalfejn. Ma naħsibx li għamluha for fun għal xi ħaġa u meta tlajna meta ħriġna u tarhom fuq it-trakk bil-ktajjen u bil-pajpiet tal-dat impressjonanti, ġifieri. Però jiena ma impressjonatniex għax jiena dry docks tarhom kollha għaddejjin jisu bħal ta' Michael Jackson daw, ġifieri, ikunu mqattajn jisu l-boiler ma kienx bħallhom ta' kien kollha jew żeba jew ma jkunx jaf. They look terrifying, ġifieri. Ma kien ġara xejn, però għalija kienet esperjenza. Għax inti ma kellek l-esperjenza li tkun madwar daw in-nies minħabba xogħolok qed tgħid. Yes, ġieli kont drajdu kont narhom meta jidħlu bil-ktajjen u sabtu da li forsi ma tantx kienet sabiħa li l-Prim Ministru qiegħed magħhom fuq it-trakk. Il-Prim Ministru kien magħhom qed jiddereġi l-assedju tal-qorti pratikament. Issa jekk le ma stax ngħid li kien għax ma rajtux imma fuq it-trakk kien qiegħed magħhom meta daħal. Mela tlaqna.